Dawn kienu xjeni fi triq Rudolfu meta spiżżerija fil-qalba ta' Taslima inqerda tal-kollox f'nirien kbar li tkebsu minn ħsara fis-salvavita. In-nirien bdew għal-ħabta tal-11:15 ta' 2 filgħodu fi spiżżerija li servit l-Islimiżi u lil dawk tal-madwar għal 20 ta' snin faċċata tal-assa ta' Taslima. Minkejja li m'għandha bħadd, 3 persuni ttieħdu l-isptar biex jingħataw kura l-qata kbira li kellhom fuqhom u xi tħaħen li setgħu belgħu. It-tħaħen qawwija deru minn diversi nħawi f'Taslima u f'lokalitajiet tal-madwar. Min informazzjoni li ġabar One News minn fuq il-post, spiżjara li kienet ċol fl-ispiżżerija, irrapportat lill pulizija li kien ħiereġ xi duħan mis-salvavita. Immedjatament, dit ħidma biex jintefa' n-nar bil-fire extinguishers tal-assa, iżda n-nar laħaq inferex sew u ntalbet l-għajnuna tal-ħaddiema tal-protezzjoni ċivili. Vicky Sherry, persuna li kienet f'ħanut fil-qrib, iddeskrivit ma' One News l-ewwel momenti ta' paniku li rat quddiem għajnejha hekk kif l-isna tan-nar dew ifeġġu mill-bieb il barra. Hija kontet dal-ħanut, faċċata, ħabiba tiegħi ħarġet tajjeb, Vicky joħroġ minn hemm oħroġ minn hemm, nara daħna kbira u f'ħin minnhom nara s-sales girls tal-farmasi joħorġu jgħidu u f'daqqa waħda daħna kbira u ħġiġ ifaqqa. Imma il-tant kien qawwi li beda jfaqqa l-ħġieġ u hemm ħafna affarijiet u hemmhekk hemm il-fwejja u affarijiet hekk mal-ewwel in-nar jieħu. Minn hawn, il-pulizija mill-assa ta' Taslima u tar-Rapid Intervention Unit evakwaw l-ispiżżerija u l-binjiet tal-madwar. F'kemm trott salib, waslu fuq il-post 4 vetturi tal-protezzjoni ċivili li kellhom biċċa xogħol jibsa biex jikkontrollaw in-nirien. Operazzjoni li ħadet madwar siegħa bin-nar juri l-qilla tiegħu u jibqa' jippersisti minn diversi postijiet fil-binja, tant li qerdu wkoll partijiet kbar mill-appartament ta' fuq l-ispiżżerija. Fuq il-post, issejħu wkoll xi membri tal-Animal Welfare li flimkien mal-membri tal-Protezzjoni Ċivili salvaw diversi annimali li kienu fl-appartament fuq l-ispiżżerija fosthom żewġ tiklieb u qtates. Dwar il-każ għaddejja investigazzjoni li qed titmexxa mill-Ispettur Jonathan Rensley u l-Pulizija mill-Assa ta' Taslima. Huwa mifhum li d-danni li ġarbu s-sidien tal-ispiżżerija jammontaw għal eluf kbar ta' euro.